il-5 ħadd tal-Għid. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Ċarles Scicluna mill-Kappella tal-Madonna tal-Mirakli f'Ħallija. Jikkonċelebra Monsinjur Alex Cordina li jieħu ħsieb il-komunità li tgħix f'dawn l-inħawi tal-kappella. Infakru l-tfal li jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd minn fuq il-website bekids.mt. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin fil-5 ħadd tal-Għid, ħutna l-insara Ortodossi din is-sena qegħdin jiċċelebraw l-Għid tal-Mulej l-Irxox ta' Ġesu propju f'dan il-ħadd. Aħna ninaqdu magħhom f'din l-Ewkaristija li ta' kull nhar ta' ħadd fakkar f'jum il-qawmin mill-Mulej u nitolbu li aħna l-insara nkunu xhieda tal-qawmin ta' Ġesu. Qegħdin nitolbu f'dan ix-xahar ta' Mejju, apparti l-ħadd li ġej meta se nkun iż-Żejtun, minn din il-Kappella ħelwa tal-Madonna tal-Mirakli ġewwa Ħallija. Kappella antika ħafna li nbniet fis-seklu 17 mill-Gran Mastru Cotoner. Il-kwadru antik ħafna tal-Madonna tal-Mirakli li qiegħed fil-ġenb tal-kappella huwa il-Madonna, San Pietru u San Nikola ta' Bari. Xi ħaġa li mbagħad Mattija Preti fil-kwadru titolari ġabar flimkien ma' San Raffaele. Fl-20 u 21 ta' Frar 1743 il-kwadru antik tal-Madonna tal-Mirakli ġelben għaraq f'mument ta' diffikultà kbira għal pajjiżna. Diffikultà x'aktarx mhux imbeda mis-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Illum nitolbu l-interċessjoni tal-Madonna bħalma qiegħed jitlobna anke l-Papa matul dan ix-xahar ta' Mejju biex bl-interċessjoni tagħha l-Om ta' Ġesu neħilsu minn din il-pandemija. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba aħna ma fdajniex fih, fdajna biss fil-qawwa tagħna. Illum Ġesu jgħidilna mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, Mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk,
Kristu ħnina. Int għena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-oli ta' smawijiet u paċi flat lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla, bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int erġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla l-fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għati għena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien meta Sawl wasal Ġerusalemm beda jfittex li jissieħeb mad-dixxiepli. Imma l-koll kienu jibżaw minnu għax ma kinux emnu li tassew ikkonverta. Imbagħad Barnaba qabdu u ħadu miegħu għand l-Apostli u qalilhom kif Sawl kien ra lil-mulej fit-triq u semgħu ikellmu u kif Damasku kien tkellem b'wiċċu miqudiem fl-isem ta' Ġesu. Għalhekk Sawl baqa' magħhom, dieħel u ħireġ Ġerusalemm u kien jitkellem bil-miftuħ f'isem il-mulej. Kien jitħaddet mal-lud Griegi u jiddiskuti magħhom. Iżduma kienu jfittxu li joqtluh. Meta l-aħwa saru jafu b'dan, niżluh lejn Ċesarija u batuh Tarsu. Il-Knisja kienet fislim fil-Ludija u l-Galilija u s-Samarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l-qudiem bil-biża' tal-mulej u tiżdied fil-att bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Flimkien, mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Flimkien, mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Irrott il-wedid tiegħi quddiem dawk li jibżgħu minnu. Jieklu l-faqajrin u jiġbaw. Ifaħħlu l-mulej dawk li jfittxuh. Ħatgħix qalbhom għal dejjem flimkien. Mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Jiftakru truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-mulej. U quddiemu jinxteħtu r-razzezz kollha tal-ġnus. Lilu jqimu l-bnedmin li jmutu. Quddiemu jmil kull min nieżel ġo trabb u għalih tgħix ruħi flimkien. Mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Lilu jaqdi n-nisel tiegħi, ixandru l-sidi lin-nisel li għad jiġi. Ixandru l-ġustizzja tiegħu lill-poplu li għad jitwieled. Dan għamlu il-mulej flimkien. Mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira.
It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Uliedi, ma nħobbux bil-kliem witpaċ-piċ, imma bl-emil u bis-sewwa. Min dan naslu li narfu li aħna fil-verità u quddiem Alla inserħu il-kuxjenza tagħna. Jekk il-kuxjenza ċanfarna, għax Alla hu aqwa mill-kuxjenza tagħna u hu jaf kollox. Eżiż, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċanfarnix, aħna qalbna qawwija quddiem Alla. U kull ma nitolbu naqilawh minn għandu, għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu il-kmandament tiegħu li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif issina hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. Bekk narfu li hu jammar fina bl-Ispirtu li hu tagħna. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Jibqaw fija u jiena nibqa' fikom, jgħid il-mulej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena d-dilja vera u missieri l-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtagħha, u kull waħda li tagħmel il-frott jiżborha u jnaddafha biex tagħmel frott aktar. Intom ġajn daf minħabba l-kelma li jettilkom. Ibqaw fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqawx fija. Jiena d-dilja, intom il-friej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad friej bħal daw jiġbruhom u jixtħuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, jitolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din il-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Ġesu juża xbija li għan-nies ta' żmien u anke għalina nies tal-Mediterran hija faċli biex nifhmuha. Nafu li d-dilja li tagħmel frott bnin, leneb, li minnu aħna nieħdu l-inbit li jferraħ qalb il-bniedem, għandha bżonn iż-żabra. Imma nafu wkoll li l-friegħi jekk mhumiex imqabdin mad-dilja,
qatt mu se jagħmlulek il-frott. U għalhekk il-mulej jimmaġina li huwa id-dilja u missieru huwa l-bidwi. Id-dilja li għandha l-friaj li tagħmel il-frott permezz tal-friaj tagħha. Imma hemm bżonn li l-friaj jibqgħu imqabdin maqudin mad-dilja. Aħna faċli nifmu dak li jkompli jispjega Ġesu. Jekk aħna rridu nagħmlu l-frott ta' tjieba, ta' ġustizzja, ta' ħniena, jekk aħna nixtiequ li il-missjoni tagħna ta' dixxipli isseħħ u nkunu preżenza sabiħa fid-dinja. Il-ħmira li tolli l-aġna, id-dawl li jiddi fid-dlam, il-melħ li jagħti t-toma. Huma dawn il-frott li qed jitkellem dwarhom Ġesu. Hemm bżonn li nibqgħu maqudin miegħu. Maqudin miegħu billi juża din il-kelma qawwija Ġesu. Il-kelma tiegħu tibqa' fina. Il-kelma tiegħu issir donnu dak il-kumpass, dik il-boxla li turini id-direzzjoni tiegħi. Qabel nagħmel għażla insaqsi f'qalbi il-mulej x'irid. Hekk il-kelma tiegħu f'qalbi tkun qed tagħmel il-frott. Il-kelma tiegħu f'qalbi taqgħadni miegħu. Il-kelma tibqa' fija u jiena nibqa' fih. Ġesu tagħna wkoll mezz straordinarju kif inkunu ħaġa waħda miegħu. Hija l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw. Min jiekol ġismi jibqa' fija u jiena fih. U għalhekk il-komunità li tixxenna għall-Ewkaristija qiegħda tixxenna biex tibqa' ħaġa waħda ma' Ġesu. Ħafna drabi aħna nitbedu minnu, ninfirdu minnu. Huwa l-mument fejn nitolbuh li aħna nerġgħu niġu ħaġa waħda miegħu. Is-sagramenti tal-qrar, anke tal-dilka tal-morda, huma sagramenti li jagħtu l-maħfra tad-dnubiet, li jagħtuna l-grazzja li aħna nirrikonċiljaw ruħna mal-mulej. U għalhekk l-għaġġ li aħna nqerru huwa għaġġ li jerġa' jkollna fina il-paċi li jagħtina Ġesu biss. Hemm talba li kien ħobb jirrepeti San Ġorġ Preka, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Kemm tolqotni din it-talba, tafu li kemm il-darba nirrepetiha. Għaliex hija talba li aħna għandna bżonn nirrepetu ta' sikwit u l-mulej jifhem li għandna bżonnu. Imma dik it-talba li aħna ngħiduha hija b'xi mod mediċina għal sitwazzjonijiet fejn aħna nitbedu minnu. Anke fil-mument ta' diffikultà, fejn forsi qed jirkibna xi vizzju, meħudin minn rabja, jew inkella minn xi ħaġa ħażina, nitolbu ilu l-mulej din. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Għaliex din it-talba tirrispondi għal dak li Ġesu qal, mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. X'jiġifieri? Aħna jirnexxinna nagħmlu tant affarijiet mingħajr Alla. U minn għalina qegħdin nagħmlu progress kbir. Imma l-mistoqsija li rridu nagħmlu llum hija din. Mela x'jagħtina Ġesu li mingħajru ma jistax ikollna? Wieħed jifhem il-paċi tal-qalb, is-sens kbir ta' serenità fil-ħajja. Min jaf kemm min għandu flus u bini u debijiet u djamanti, imma m'għandux paċi. Ta' min jgħixha ħajja hekk. Imbagħad issib familja li qed tgħix mill-għaraq ta' żmien
il-ġenituri, fl-għoża tal-ulied u għandha l-barka tal-paċi, mhux ma jkollix salib. Għandha l-barka tal-paċi. Tajduli kif jista' jkun jekk aħna ngħaddu minn tant batijiet. U niftakru f'kelma li forsi hija jibsa li qal Ġesu. Kull waħda li tagħmel il-frott, kull fera li f'din id-dilja tagħmel il-frott, il-missier il-bidwi jisbora u jnaddafa biex tagħmel frott aktar. U aħna fil-ħajja ma ngħaddux minn din iż-żabra, ma ngħaddux minn dan l-arbil ta' purifikazzjoni. Hija bħad-dilja li meta jiġi x-xitwa, il-bidwi biex ikollha l-qawwa tagħmel frott bnin jisbora għax joboda, għax jixtieq li jkollha frott bnin. Mela aħna jekk għaddejjin minn xi staġun ta' żabra u l-mulej permezz ta' tbatija qed qiegħed inaddafna, nieqfu ftit u ngħidulu mulej, użani biex tagħmel il-frott. Biex fid-dinja tal-lum fejn donnu għandna ħafna affarijiet, imma ma tantx għandna ferħ, ma tantx għandna paċi. Il-mulej jagħtina dak li ma jista' jeħodilna ħadd. Il-glorja tal-missier, il-glorja tal-bidwi hija li aħna nagħmlu ħafna frott, bħalma l-glorja ta' sit id-dilja li jiżbora u joħsiba hija wkoll li tagħmillu ħafna frott. Mela kull meta ngħaddu midwili li għatanna l-grazzja tal-Alla f'pajjiżna u narawhom jew miżburin, jew qegħdin issa jarmu bil-frijej u forsi diġà bdiet tidher l-emba li qed timmatura għadha ħad tagħmel il-fjuri mbagħad il-frott. Niftakru f'din ix-xbija li għażel Ġesu. Il-missier huwa l-bidwi, il-mulej huwa d-dilja, imma aħna il-frijaj. U b'xi mod nifhmu wkoll li l-mulej li jixtieq li d-dinja tkun imbirka b'ħafna frott, se jagħmel il-frott permezz tagħna. Id-dilja ma tagħmilx il-frott mingħajr il-frijaj, imma l-frijaj ma jagħmlux frott mingħajr id-dilja. U din il-ħaġa u nieqaf hawnhekk tfakkarni f'talba sabiħa li jgħid is-saċerdot qabel jitqarben u jitolbu lil Ġesu biex hu jibqa' ħaġa waħda miegħu. Kull meta nitlobkom tagħmlu attenzjoni għal din it-talba sabiħa. Għaliex lil mulej Ġesu ngħidulu hekk din it-talba, mulej Ġesu Kristu, bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, int tajt il-ħajja lid-dinja. Bl-Ewkaristija b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lill-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Jiena fera f'din id-dilja li hija inti, tħallini qatt jekk jogħġbok ninfiret minnek. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox.
niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-korba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu għall-Knisja biex aħna membri ta' Ġesu nibqgħu dejjem maqudin miegħu. Nitolbu. Nitolbu kad-dinja imħabta bil-pandemija. Ma speċjali llum nitolbu ħafna għall-Indja, dan il-pajjiż enormi. Popolazzjoni tal-Indja biljun li bħalissa huwa mħabbat u miljat bil-pandemija. Biex il-mulej fil-ħina tiegħu jagħti lill-Indja u lid-dinja kollha għaqal, ġenerożità u saħħa. Nitolbu. Nitolbu l-interċessjoni tal-Madonna li minn hawnhekk il-Maltin fl-1743 ħassewha ħafna qrib tagħhom f'mument ta' għawġ biex jitkompli twieżen lill-pajjiż tagħna. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li nfirdu minn Ġesu anke forsi minħabba fina stess biex il-mulej jiġbidhom biż-sbuħija tiegħu, bil-ħnina tiegħu, bil-ħarsa tiegħu li tagħti l-paċi. Nitolbu. Nitolbu għal dawk it-tfal żgħażagħ u nies li mietu l-Iżrael mafġin. Illum Iżrael qed jagħmel jum ta' luttu nazzjonali għal daw il-vittmi innoċenti. Nitolbu għal tant vittmi innoċenti fid-dinja biex il-mulej jagħtihom hu il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Aħna u nibdew il-xahar ħelu ta' Mejju, fil-ħlewwa ta' Mejju kif għallimna nannu Dunkarm. Ejjew nitolbu biex il-familji tagħna jiskopru it-talba sabiħa tar-Rożarju. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat, f'dawn l-aħħar ġranet. Nitolbu għal mejtin kollha biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn għal-merti tal-passjoni ħarxa u l-qawmin glorjuż ta' ibnek li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, inti ressaqtna lejk u tajtna sem min natura tiegħek, Alla wieħed u loli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li int għarraftna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja, bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jaqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek
sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, inti tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi dnubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu,
Jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bitjieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu il-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nixtieq nirringrazzja ħafna lir-rettur tal-Knisja tal-Madonna tal-Mirakli, Monsignor Alex Cordina, lill-Kappillan ta' Ħallija, il-Kanonku Joseph Cilja, u nitlobkom biex f'dan ix-xahar ta' Mejju ninaqdu mad-dusija tiegħu il-Papa f'talba lill-Madonna biex teħles lid-dinja minn din il-pandemija. Morru fil-paċi ta' Kristu.
naslu fit-tmiem din il-qudiesa tal-ħadd mill-Kappella tal-Madonna tal-Mirakli f'Ħallija. Tajjeb insemmu li din il-kappella tinsab fin-naħa ta' wara ta' Ħallija, f'akkwata li qabel kienet tifforma ir-raħal tagħha l-bordi. Raħal ċkejken li kien separat mit-tlet irħula ta' Ħallija, Ħattart u Ħalbalzan. Din il-kappella imbniet fis-seklu 17 u jingħad l-imbniet fuq id-disin ta' Lorenzo Gaffa. Infakkarkom li min jixtieq jordna min qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Xikluna huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mti/kelma ta' Ħabib. Il-ktieb jintbagħtilkom direttament id-dar matul dan ix-xahar. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.